l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Wara ġimgħat ta' investigazzjonijiet, il-Pulizija arrestat żewġ tirġiel Maltin li huma maħsuba li jiffurmaw parti minn allegat ċirku ta' kriminalità organizzata brabta ma' importazzjoni minn barra minn Malta ta' asafar protetti kif ukoll li balzmar illegali tal-istess speċi. Iż-żewġ tirġiel, wieħed ta' 42 sena miż-Żurrieq u ieħor ta' 57 sena mill-Gudja, ġew arrestati aktar kmieni din il-ġimgħa f'żewġ tfittxijiet li saru fl-istess ħin fir-residenzi tagħhom. Miż-żewġ residenzi il-Pulizija levat 7 sniter u madwar 2500 speċi li kienu diġà ibbalzmati. Fit-tfittxijiet li saru fir-residenza tar-raġel fiż-Żurrieq, il-Pulizija konfiskat aktar minn 100 karkassi ta' diversi speċi protetti li kienu friżati lesti biex jiġu balzmati. Instabu wkoll karkassa ta' African Genet li huwa mammiferu protett ukoll lest biex jiġi balzmat. Fl-istess waqt, fit-tfittxija fir-residenza tar-raġel ieħor fil-Gudja instabu 40 karkassa ta' asafar fi friża. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.